Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. F'Misraħ ir-Repubblika fil-Belt Valletta, is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elisin Zerafa-Ċivelli ħabbret skemi għall-Kunsilli Lokali għas-sena 2023. L-għan ewlieni ta' dawn l-iskemi huwa li l-Kunsilli Lokali ikollhom l-għodda neċessarja sabiex jindirizzaw il-bżonnijiet tal-lokalitajiet li jinbidlu ma' żminijiet u bekk ikomplu jtejbu il-kwalità tal-ħajja ta' residenti tagħhom. Ġie mħabbar ukoll li għal din is-sena l-Kunsilli Reġjonali jingħataw ftit aktar minn 2 miljun euro biex fil-lokalitajiet jiġu introdotti latrini pubbliċi b'sistemi ta' tindif awtomatiċi bl-użu tal-aħħar teknoloġija disponibbli. Ser tiġi mġedda wkoll l-iskema finanzjarja tar-Reġjun Kulturali għas-sena 2024 finanzjament ta' 250,000 euro. L-impjiegi tal-ħaddiema taħt l-iskema Community Inclusive Employment Scheme se jiġu mġedda b'finanzjament ta' madwar 350,000 euro. Fost diversi sindki li kienu preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet, Meg Zammit, is-sindku ta' Taxbiex, wera l-apprezzament tiegħu għal dawn l-iskemi fuq l-aspett ta' tqassim tax-xogħol u dak finanzjarju. Fatti li daw l-iskemi kollha ġew imħabbra minn issa s-sentej li ġejjin ikonna lok aktar ta' pjanar u aktar serjetà fil-mod kif inqasmu x-xogħol tagħna u kif ukoll mill-aspett finanzjarju li skemi bħal dawn dejjem jgħinuna sabiex ninvestu fi proġetti ġodda mingħajr ma naffotwaw l-allokazzjoni tagħna illi sintendi minħabba l-bżonnijiet kollha li jkun hemm bżonn tal-lokal kultant tkun daqsxejn limitata allura permezz dawn l-iskemi iva nkunu nistgħu nkomplu nimbuttaw numru ta' inizjattivi blan li r-residenti tagħna jkunu kemm jista' jkun aħjar. Min-naħa tagħha Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elisin Zerafa-Ċivelli spjegat li l-mira l-qudiem għandha tkun iffukata fuq mekkaniżmu ġdid għall-finanzjament tal-iskemi għall-Kunsilli Lokali. Gvern Laburista jemmen fil-ħidma kontinwa tal-Kunsilli Lokali tagħna. U għaldaqstant permezz ta' dawn l-iskemi imħabbra, il-Gvern se jkompli jgħin lill-Kunsilli Lokali iwettqu aktar proġetti fil-qalba tal-lokalitajiet tagħna biex ikunu r-residenti Maltin u Għawċin li igawdu minn kwalità ta' ħajja aħjar.